Il-Fondazzjoni Kottonera nediet fond ta' 200,000 euro sabiex jibbenefikaw minnhom għaqdiet u s-soċjetajiet tal-Birgu, l-Isla u l-Kalkara. Iċ-ċermen ta' din il-Fondazzjoni Glenn Bedingfield spjega li dan il-fond huwa parti mill-istrateġija għall-Kottonera li qed tkun implementata u li fil-mira tagħha għandha riġenerazzjoni għan-nies. Qegħdin nagħmlu sejħa l-għaqdiet, soċjetajiet u mhux governattivi u li huma non-profit organizations sabiex ikunu jistgħu jutilizzaw il-fond ta' madwar 200,000 euro għal proġetti u inizjattivi illi ikollhom għal żmien illi ġej. Dawn huma jistgħu jkunu proġetti kemm ta' natura kulturali, soċjali, edukattiva jew inkella proġetti anke kapitali u li permezz tagħhom nistgħu nkomplu nirreġeneraw l-inħawi tal-Kottonera. Bedingfield sema diversi xogħlijiet ta' restawr li għaddejjin madwar il-Kottonera fosthom il-fortizza ta' Rikazoli, il-bastjun ta' San Mikiel fl-Isla, is-swar ta' Santa Margherita f'Bormla u l-Kottonera Lines. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera qal li l-Gvern qed jinvesti f'inħawi li għandhom bżonn aktar attenzjoni u pjan ta' riġenerazzjoni mill-aspett kulturali u patrimonjali. Dawn iż-żoni għandhom valur patrimonjali u storiku qawwi ħafna u kellhom bżonn attenzjoni partikolari biex jiġu riġenerati. U llum il-proġett irnexxa għaliex dawn naħat irriġeneraw ruhom tajjeb u ħaġa sewwa. Kif il-belt pereżempju għandna l-Valletta Cultural Agency u f'żoni oħra għandna entitajiet oħra. Qal li wara l-belt, l-Imdina u l-Kottonera il-Gvern taħares lejn il-Marsa bħala lokalità oħra li għandha bżonn pjan ta' riġenerazzjoni.